Fl-aħħar 3 snin saru 886 rapport mal-pulizija brabta ma' serq minn fuq persuni jew inkella fil-preżenza tal-vittmi. Dawn ir-rapporti jvarjaw minn hold-ups jiġifieri serq bl-użu ta' arma, attentat ta' hold-ups, mugging jiġifieri serq ta' oġġetti minn fuq persuni permezz ta' vjolenza u snatch and grab jiġifieri meta wieħed jisraq minn fuq persuna mingħajr l-użu ta' vjolenza iżda l-persuna tkun konxja li nsterqula oġġetti bħal ngħidu aħna il-mobile minn idejha jew il-handbag minn fuq spallita. Mis-sena 2015 l-hawn id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali investiga 529 każ ta' snatch and grab, 202 każi ta' mugging, flimkien ma' 112 każ ta' hold-up u 25 każ ta' attentat ta' hold-up. L-aktar reat komuni huwa dak imsejjaħ snatch and grab li jsir b'tattika u ħeffa li ma bħala kif jispjega l-Ispettur James Grech. Qal kif dawn il-każijiet flimkien ma' mugging iseħħu li żjed f'żoni li fihom joperaw dawk li jmexxu droga. Ġeneralment il-persuna li minn għandha jixtru droga taċċetta dawn l-affarijiet. Allura inti f'temp ta' siegħa ħafna drabi tkun ġiġa tlift ħafna ċans mill-investigazzjoni għax dan ġibet ġeżirana mar partet il-ġeżirana ma' droga. L-anzjani minħabba l-vulnerabilità tagħhom huma l-aktar fil-mira ta' dawn iż-żewġ reati. Fil-fatt appella sabiex l-anzjani jevitaw toroq mudlama jew imwarba. Il-persuna għandha żomm il-handbag fuq in-naħa l-oħra ta' triq, ġifieri jekk it-traffiku ġej minn naħa tax-xelluk, iżommu fuq in-naħa tal-lemin biex jekk tgħaddi karozza ma tkunx tista' tixbdox ovvjament il-handbag qiegħed fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Bosta rapporti ta' snatch and grab isiru dwar serq ta' mobiles li jittieħdilhom minn idejhom. Illum hawn it-tendenza li dak li jkun mitluf fuq il-mobile laqqas ikun jaf x'inhu jiġri madwaru tant kemm ikun mitluf. Ġifieri dak li jkun jillimita minn fuq il-mobile speċjalment ikun għaddej mit-triq u jiffoka daqsxejn iktar fuq minn fejn għaddej. L-Ispettur Grech jgħid li reati ta' mugging u snatch and grab isiru perjodikament. Ħafna drabi jkun hemm ġimgħat bla rapport wieħed, imbagħad ikun hemm perjodu fejn tiġi nnutata żieda qawwija fir-rapporti. Bl-istħarriġ juri li persuna ma twettaqx dan ir-reat darba biss. Għax nemmnu li ġeneralment persuna li għamlet l-ewwel wieħed ħadd tagħmel it-tieni, it-tielet u r-raba'. L-Ispettur James Grech temm jgħid kif dawn ir-reati iġorru piena ta' bejn 5 xhur u 30 sena ħabs. Spjega li dawn ir-reati jistgħu jkunu serji ħafna u fakkar kif Diċembru 2010 saħansitra kien hemm każ ta' mugging li wassal għal mewt dan hekk kif anzjana li ġibdula handbag f'taslima tefgħuha mal-art u eventwalment mietet.